Mijiet ta' studenti għadin igawdu minn diversi miżuri li ttieħdu fil-qasam edukattiv. Fost oħrajn hemm madwar 1200 student li s-sena li għaddiet ingħataw l-istipendju wara li rrepetew sena fil-kors tagħhom. Xi ħaġa li ma kinitx tiġri qabel. It-tarif dwar din l-inizjattiva li kienet imwiegħda qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali u li sabet l-oppożizzjoni ta' Simon Busuttil ingħata fil-Parlament mill-Ministru Evarist Bartolo. F'livell post-sekondarju kien hemm mal-591 student li rrepetew sena fil-kors tagħhom b'investiment ta' kważi 300,000 euro. Fl-MCAST kien hemm kważi 300 student li rrepetew sena, in-nefqa fuq l-istipendju tagħhom kien ta' 102,000 euro. Fl-Università ta' Malta kien hemm 292 student li komplew bl-istudji tagħhom u gawdew minn din l-inizjattiva. Dan b'nefqa ta' kważi 150,000 euro. Intant żdiedu wkoll dawk li jagħmlu użu mill-Breakfast Club fl-iskejjel. Bejn Settembru u Diċembru li għadda kienu 950 l-istudenti li gawdew minn dan is-servizz. Dan b'investiment ta' 300,000 euro. Permezz ta' dan is-servizz it-tfal bdew jingħataw kolazzjon nutrittiv fl-iskola u bejn April u Ġunju 2014 kien intuża minn 700 student. Bejn April u Diċembru miċ-Child Care bla ħlas ibbenefikaw kważi 4,000 tifel u tifla, dan bi spiża ta' 5.2 miljun euro.